L-oppożizzjoni hija favur li jinstab bilanċ fejn pajjiżna jimxi mal-liġi imma wkoll inkunu pajjiż li jirrispetta l-umanità tal-individwi fil-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija għal dan kif kien qed jindirizza l-Kamra tad-Deputati u kompla mill-ġdid ix-xogħol parlamentari. Meta jiġi l-interess ta' pajjiżna l-oppożizzjoni ħatkun qiegħda tħares l-ewwel u qabel kollox l-interess tal-pajjiż, it-territorju nazzjonali u s-sigurtà ta' pajjiżna. Nibqgħu ninsistu illi il-ħajja tiġi l-ewwel u qabel kollox u l-umanità illi rridu nuru f'dawn iċ-ċirkustanzi irridu nagħmluh b'mod illi jkun mhux biss xi ħaġa li rridu nagħmlu imma li jkun eżempju illi kaxkar. Minkejja dan Idrin Delija staqsa jekk hemmx ħsieb għal laqgħat mal-Gvern Taljan fl-isfond ta' messaġġi kontrastanti li dan il-pajjiż bagħat matul il-kriżi tal-immigrazzjoni. Idrin Delija għal dan hekk kif huwa antiċipat li la darba t-temp jitjieb u b'sitwazzjoni li għadha mhix stabbli fil-Libja, is-sitwazzjoni mistennija tkompli tiggrava. Staqsa jekk il-Gvern ippjanax għall eventwalità ta' aktar wasliet billi jagħmel diskussjonijiet fuq livell Ewropew biex jilqa' minn qabel għal sitwazzjonijiet simili. Staqsa wkoll jekk hux maħsub xi intervent biex jitnaqsu l-ammonti ta' persuni li qed jitilqu mill-Afrika lejn Malta, kif ukoll l-influss ta' barranin f'Malta. Fuq kollox esprima tħassib dwar ir-rwol tal-għaqdiet mhux governattivi f'din il-kwistjoni kollha. Minħa tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar li Malta ma kellha l-ebda obbligi fit-tiftix u s-salvataġġ ta' dawn l-immigranti li ma' obbligi kienu tal-Libja u t-Tunezija u affaħħar li l-oppożizzjoni li matul din is-saga ħadmet u tkellmet baqal. Nagħti turija ta' apprezzament lill-oppożizzjoni li matul din is-saga għarfet l-interess nazzjonali. Grazzi Sur. Fix-xogħol tal-Parlament din is-sena fuq quddiem fuq l-aġenda hemm 8 abbozzi li jinsabu fi stadju tat-tieni qari, kif ukoll żewġ abbozzi li jinsabu fi stadju tat-tielet qari. L-ewwel abbozzi ta' liġijiet li mistennija jiġu diskussi fis-seduti ta' dan ix-xahar jinkludu suġġetti bħal patrimonju kulturali, liġijiet dwar il-ħarsien soċjali, baċċen fuq l-interess ta' tfal, il-kodiċi dwar il-liġijiet tal-pulizija, abbozz ta' liġi dwar żoni ħilsa f'Malta, abbozz ta' liġi dwar l-iżvilupp reġjonali ta' Għawdex u abbozz ta' liġi li jemenda l-għad dwar l-impjiegi u relazzjonijiet industrijali. Mistenni jibda jiġi diskussu kollha abbozz ta' liġi biex jemenda l-ordinanza dwar il-professjoni medika u l-professjonijiet li għandhom x'jaqsmu magħha. Dawn kollha huma liġijiet importanti u għalhekk l-oppożizzjoni se tkun qed tagħti sema fid-diskussjoni bl-aħjar mod possibbli bi grupp parlamentari preparat fuq kull suġġett li jitressaq fl-aġenda.